Inselmilkom li l-kom is-semmija kollha ta' Radio 105, jiena Kristin Bonnici fisem is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe tal-Ħamrun. Nilqakom għat-tieni programm bl-isem Standard Blue leħen l-ewwel banda Ħamruniża propju mill-iskeda ta' din is-sena 2026 fih dan din l-istess soċjetà. Dan il-programm hu miġjub lilkom ukoll bil-għajnuna ta' Radio 105 u tal-producer Manuel Kirkop li nsellmulu nirringrazzjawh minn hawnhekk tal-għajnuna dejjema tiegħu. Nixtieq nieħu din l-opportunità biex nirringrazzja lil Soċjetà Mużikali San Giuseppe illi għal darb'oħra reġgħu afdawni biex inkun waħda mill-preżentaturi ta' dan il-programm. Ta' dan jiena ninsab grata u nirringrazzjakom mill-qalb. Mela, il-programm tal-lum. F'dan il-programm illum ser inkunu qegħdin niddiskutu nsiru nafu daqsxejn iktar dwar il-ħidma ta' diversi għaqdiet ġewwa l-lokalità tal-Ħamrun, l-għanjiet tagħhom permezz tal-mistednin speċjali minn dawn l-għaqdiet rispettivi illi se jkunu magħna il-lejla u ħanisimgħu aktar dwar l-għaqdiet li huma ser ikunu qegħdin jirrappreżentaw. Ngħaddu mal-ewwel biex nilqgħu magħna l-ewwel mistieden illi għandna magħna l-lejla li hu ħatlif is-Sur Melkim Zammit li huwa il-PRO tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe u li miegħu ser inkunu qegħdin niddiskutu s-soċjetà u r-relazzjonijiet pubbliċi. Melkim, insellimlek. Sellim lilek. Kif tinsab il-lejla? Alright, grazzi, m'għandix il-pace tal-programm illum. Illi bda daqsxejn ir-rwol illum, mhux hekk, illum. Qiegħed fuq is-sajd tal-mistednin. Illum fuq is-sajd tal-mistednin, eżattament. Grazzi tal-li sibtu li ftit ħin f'dan il-programm. U mela nsellem ukoll is-semmija, ninaqat miegħek, nirringrazzja lil Manuel ukoll u anke nsellem il-min segwejna mis-social media wkoll. Mela, proset Melkim, ħanibda billi insaqsik daqsxejn ix-xogħol tiegħek. Ħaniddiskutu il-kollaborazzjoni tas-soċjetà ma' għaqdiet oħrajn ġewwa l-Ħamrun. L-idea wkoll dwar dan il-programm li propju qegħdin nagħmlu u t-tip ta' mistednin ovvjament li jkollna propju f'dan il-programm. Inti bħala Public Relations Officer tas-soċjetà Melkim, tispjegana daqsxejn primarjament ir-rwol tiegħek propju x'involvi. Eżatt, n-nies huma familjari mal-kelma PRO. Bil-Malti essenzjalment uffiċjar relazzjonijiet pubbliċi, ix-xogħol tal-PRO normalment huwa f'dak kollu li rigwarda il-mezzi tal-komunikazzjoni tas-soċjetà u anki l-komunikattiva tas-soċjetà. U kwalunkwe għaqda jekk niġu f'dan, wieħed mill-xogħlijiet primarji llum il-ġurnata hemm bżonn ikbar li nkunu preżenti fil-medja diġitali, medja soċjali, medja differenti, inkluż dak tar-radju, fejn nikkollaboraw anke grazzi għall-għajnuna ta' stazzjonijiet bħal dawn u ta' individwi u ħamruniżi bħal Manuel li għatina din il-pjattaforma li fl-aħħar mill-aħħar lan tagħna u li inwasslu l-messaġġ tas-soċjetà veru tax-xogħol tal-kumitat, pereżempju ta' diversi volontieri li jsiru fis-soċjetà imma wkoll għandna opportunità u anki element ta' dover li nagħtu opportunità lil min jikkollabora magħna u jaħdem magħna fl-aħħar mill-aħħar aħna għaqda fil-Ħamrun, għaqda lejla fil-Ħamrun mill-1889 u matul daw is-snin kollha ikkollaborajna ma' diversi entitajiet. U dak huwa propju uħud mill-rwoli tiegħi. Tajjeb insemmu wkoll xi pubblikazzjonijiet li tagħmel is-soċjetà, fuljetti tal-festa, kotba tal-festa jkunu mistennin minn tant dilettanti u kollezzjonisti. U diversi affarijiet oħra naturalment jien naraħ bħala xogħol li tik ħafna miljal għaliex għandek l-opportunità turi dak li jkun hemm barra il-ħidma li tkun qed issir ħafna drabi minn wara l-kwinti. U naħseb matul daw il-programm ħajkollna ċans nuruħu ukoll matul din l-iskeda. Kif ukoll nimmaġina li tużaw dawn il-pjattaformi anke biex tippromotjaw tagħmlu promozzjoni tal-attivitajiet li jkunu qegħdin isiru matul is-sena bħal diversi ikliet u affarijiet bħal dawn, ovvjament. Attivitajiet differenti. Kif dana minn tal-inqas ikun hemm żgur waħda fix-xahar u dan qed nitkellmu però mbagħad ara kemm il-soċjetà anki il-bleku ta'
meta jiġi għaw il-segretarju ġenerali jiddeskrivi kif topera s-soċjetà, il-kommissjonijiet varji li għandha s-soċjetà, ġifieri naħseb waħda mill-sfidi jekk nista' naqsam hawnhekk kif tlaħħaq tagħmel dik il-time management, load management bej ix-xogħol ta' kummissjonijiet varji fis-soċjetà fejn inti tittati spazju lil kulħadd. Importanti. U tilħaq kemm jista' jkun l-udjenza ġenerali mit-tfal sa dawk maturi u dawk anzjani. Mela, x'rabta tara Malcolm bejn ir-relazzjonijiet pubbliċi tas-soċjetà u l-ħidma kollettiva fil-lokalità? Nimmaġina li kif kontattajt inti irrid ikollok relazzjoni tajba kemm jista' jkun ma' kulħadd għaliex ovvjament tista' tiġi bżonn kulħadd għal diversi attivitajiet. Sewwet tajt, ħanħu spunt minn dak li qed tajt biex nirrispondi d-domanda tiegħek. Li taħdem ma' kulħadd u tikkollabora ma' kulħadd. Naturalment hemm diversi opportunitajiet biex tagħmel dan, però dejjem tibda inti. It needs to start from you. Jien tkellim fuq ix-xogħol li għandu l-PRO. Però x-xogħol tal-PRO m'għandux jibqa' wieħed ta' wara l-iskrivanija, jew inkella llum il-ġurnata wara l-computer, jew wara l-mobile, jew wara t-tablet li semmi. Però il-suġġett ta' relazzjonijiet pubbliċi irridu neħduha bis-serjetà. Il-human interaction kemm tibqa' importanti. Ninteraġixxu u vera nmantnu daw ir-relazzjonijiet pubbliċi. Xi kultant tant ikollna affarijiet għaddejjin li nitilfu forsi del-bigger picture li fil-verità aħna lokalità, komunità, rridu naħdmu ma' xulxin. Jiena nara issa li li ftit xhur f'dan l-irwol. Però anke kelli opportunità li naħdem viċin ma' individwi li ħadmu f'dar rwol f'waqdiet varji. Naħseb li nistgħu nużaw anke b'dan l-aħjar mod tas-soċjetà u l-lokalità billi vera naħdmu fuq dan l-aspett uman, dan l-aspett li naħdmu fl-imkien li nistiednu dawk illi għandhom għal-qalbhom il-Ħamrun, għandhom għal-qalbhom is-soċjetà Ħamruniża biex anki jiġu jaqsmu infatti dan il-programm biex nagħlaq dil-biċċa b'dan il-skop ta' dal-programm fl-aħħar mill-aħħar x'inhu. L-idea li kellu warajha l-Kumitat tas-Soċjetà li din il-pjattaforma li ġentilment kif qed ngħid qed qabel ġiet mogħtija lis-soċjetà nagħmlu l-aħjar użu minnha billi anke nistiednu għaqdiet varji. U fosthom insellem hawn li ħajkollha naf li ħajkollok miegħek l-rispettabbli sindku, insellimlu u individwi oħrajn li volontiera fl-aħħar mill-aħħar bħali u bħalek illi jaħdmu tant tal-ħamru u tajjeb nagħlaq daqsxejn spunt għas-semmija ħajkollna oħrajn minnhom daw matul is-sena ġifier illum. Badna ftejt eżempju, aħna fil-lokalità għandna ħafna qdiet, ħafna individwi li jaħdmu, possibbli ddaħħalhom fi programm wieħed ta' daw il-ftit minuti li għandna flimkien, imma ħajkollna oħrajn il-qudiem. U naħseb illi għandhom iservu tajjeb biex anki min qed isegwi dal-programm ikun jaf x'qed jagħmlu daw l-qdiet ukoll. Malcolm, nirringrazzjakom il-ġdid tal-li kont magħna llejla bħala l-ewwel mistieden kif ukoll tal-ħsibijiet li qsamt magħna u spjegajtilna aħjar ir-rwol għax importanti li wieħed ikun jaf ir-rwoli differenti kemm soċjetà bħal din tinvolvi rwoli differenti biex tkun tista' dejjem timxi l qudiem. Nerġa' nirringrazzjak Malcolm. Permettej li nirringrazzja lejlek qabel ma tkompli bil-programm tiegħek talli qed tkun ta' għajnuna billi nippreżentaw dal-programmi flimkien għal matul din l-iskeda. Nirringrazzjak. Grazzi lilek. Naddu issa għat-tieni mistieden li għandna magħna llejla fil-programm. Niltaqgħu mal-wis rispettabbli sindku tal-Ħamrun, is-Sur Christian Samut. Sur Sindku, insellimlek. Grazzi, nsellim ukoll dawk li din jismawna u kuntent ħafna bl-inizjattiva li qegħdin tieħdu biex waslu wkoll il-messaġġ dawk li qegħdin nisimgħu. U aħna min-naħa tagħna nirringrazzjaw lilek tal-li sibt il-ħin nimmaġina ninsab ċerta kemm għandek schedule busy ħafna, impenjattiva ħafna fil-ġurnata tiegħek, imma sibt il-ħin ukoll biex tkun magħna ta' dan nirringrazzjak. Jiena nixtieq nibda billi nsaqsik daqsxejn.
il-veduti onesti tiegħek, Chris, jekk ma jimpurtax ngħidlek Chris. Dwar laqdiet fil-Ħamrun in ġenerali, u x-xogħol tagħhom fil-Ħamrun? Mela, mistoqsija tajba ħafna, mistoqsija li jiena wkoll bdejt mill-laqdiet tal-lokal. Ġifieri jiena nħares lejn laqdiet li huma l-qalb u li huma l-ħajja wkoll tal-lokal, għaliex il-lokal mhuwiex biss il-kunsill, imma għandek ukoll laqdiet, għandek ukoll residenti, għandek ukoll il-qasam kummerċjali huwa magħmul minn ħafna waqsma. Ovvjament, laqdiet huma ħafna l-qalbi, fil-fatt jiena wkoll ta' 14 sena kont bdejt ukoll fl-laqdiet inħoss li l-bidla f'ħajti kienet hemmhekk, għaliex meta tidħol ġo għaqda tibda titgħallem kemm huwa importanti l-komunikazzjoni man-nies, kif tippjana attività, kif taħdem, kemm il-flus jiswew, għaliex il-flus mhumiex tiegħek, imma l-flus huma importanti inti taħdem għalihom biex imbagħad tkun tista' tinvestihom f'affarijiet oħra fl-laqdiet stess. Ġifieri laqdiet huma importanti ħafna lija. U għall-fatt li nara differenza minn ikun fil-kunsill illi jkun ġej minn għaqda jew le. Hemmhekk nara differenza kbira għaliex laqdiet huwa l-mod li jippreparak għall-ħajja ta' kuljum, inkluż ix-xogħol, għaliex inti fuq il-post tax-xogħol tittamel ma' diversi nies, diversi karti differenti. U nara li laqdiet huma l-post ideali fejn wieħed jista' wkoll jitgħallem tal-affarijiet kif ukoll min għandu arti jew kultura jew xi talent huwa l-post ukoll fejn wieħed jista' juri da. Fil-fatt naf ħafna nies li bdew mill-laqdiet u mbagħad komplew anke spiċċaw b'xogħol personali tagħhom fl-affarijiet li hemm. Laqdiet huma għandhom sem importanti ħafna, kif diġà semmejt, huma wkoll post għal diversi nies li taqgħu hemmhekk. Għandek post ta' edukazzjoni, għandek dawk sportivi wkoll, għandek ukoll postijiet li jitgħallmu, pereżempju għandna l-banet fejn jiġu l-istudenti jitgħallmu hemmhekk il-banda b'xejn. Għandek ukoll post fejn jittaqgħu jilagħbu, jorganizzaw, għandek ukoll postijiet tradizzjonali bħalma il-Ħamrun Civic li huma post ċiviku, għandek ukoll pereżempju l-Ħamrun Hobbies li kienu iktar jitaqgħu n-nies ikollhom hobbies differenti. Għandek ukoll l-Scouts, għandek il-Girl Guides li jitgħallmu wkoll iktar mod edukattiv ta' kif jagħmlu ċertu affarijiet li għandek ħafna aspetti fil-laqdiet tagħna li wkoll laqdiet tagħna huma importanti għaliex mhux xi ħaġa biss lokali imma wkoll jagħmlu suċċess ukoll barra minn Malta fil-fatt dal-aħħar kien ta' onur għal ħafna Ħamruniżi il-laqdiet tagħna marru barra minn Malta u għamlu isem għall-lokal tagħna kemm bħala banda, kemm bħala futbol li wkoll għall-ewwel darba u rejna l-isem tagħna f'postijiet barranin u n-nies forsi ftit kienu barra minn Malta jgħidu l-Ħamrun ma bis-saħħa tal-futbol ukoll u anke tal-banet li dak li jkun jistaqsi jfittex. U rajna ħafna nies ukoll daw l-attivitajiet li seħħew tul l-aħħar snin li ġew hawnhekk fil-Ħamrun biex jaraw il-lokal tagħna kif inhu. Ġifieri anke bħala kunsill meta jkunu nagħmlu xi attività aħna kull ewwel nduru huma fuq laqdiet tagħna biex jipparteċipaw biex jgħinuna fl-organizzazzjoni biex juru dak li jafu wkoll ħalli meta jiġu n-nies hawnhekk fil-festivals li nagħmlu anke kemm għamilna l-Karnival pereżempju morna fuq laqdiet tagħna biex huma wkoll jieħdu sehem kemm biex jagħmlu il-banda, kemm biex jagħmlu l-karijiet, kemm biex in-nies ikunu jistgħu jitlu ġewwa laqdiet u jaraw il-verament postijiet sbieħ li għandna. Jekk taqbad titkellem fuq laqdiet tagħna li ilhom snin twal ħafna minnhom ukoll fuq 100 sena, naħseb jiena kienu pass importanti għal fejn il-Ħamrun hu post ċentrali u post qawwi ġewwa Malta. Ma nafx jekk inti xa taqbel miegħi fuq din li ħanajt, biss però nemmen ukoll li dawn laqdiet joffrulek l-aspett ukoll ta' familja, għalkemm ma jkunux nies li jiġu minnek mid-dem biex niftehmu, però jtuk sens ta' familja, jtuk post fejn tmur, post fejn inti kif qed tajjeb inti tesibixxi forsi talenti tiegħek, jew affarijiet li laqqas kont taf li inti kapaċi tagħmel, imma bis-saħħa li wieħed ikun parti minn dawn laqdiet jirrealizza li għandu forsi talent moħbi. Ekku, fil-fatt laqdiet huma wkoll pjazza fil-magħluq ngħidhom jiena fis-sens forsi qabel iktar konna nies jintafgħu fil-pjazza tal-lokal tagħhom. Imma wkoll ħafna minn nies jiltaqgħu fl-laqdiet, isiru jafu n-nies hemmhekk. Hi xi ħaġa li laqdiet importanti ħafna lija li matul iż-żmien, speċjalment meta kont iżgħar kont involut, kont nara nies pereżempju jkunu weħedhom jew mingħajr ħbieb jew forsi jkunu diffiċli biex jintegraw. U kont jilgħu wieħed li mmur fuqhom u ngħidhom ismani. Ejja tibda tgħinna, ejja ħalli tibda tieħu sehem. U ma jkun qegħdin nistennew dik il-ħaġa li xi kultant in-nies forsi jiddejqu jiġu jagħmlu l-pass biex jipparteċipaw, ma nemmen meta tmur fuqhom u
tajdlhom isma' jiena nixtieq nagħmel il-ħaġa, nixtieq lajnuna, naħseb jien ħafna min-nies illi jgħidulek iva. Ovvjament, laqdiet illum qed jaffaċċjaw sfidi, sfidi qawwija illi wieħed ukoll tindirizzahom u komplu naħdmu flimkien sabiex flimkien inkomplu nġeddu laqdiet tagħna għaliex kif ġa semmejt lokal minn laqdiet naħseb jiena ikun lokal dajjef ħafna. Chris, inti ilek issa żmien daqsxejn twil mhux ħażin, involut bħala kunsillier u sindku wkoll. X'kambjament rajt, jew jekk rajt x'kambjament anzi fl-laqdiet lokali, jekk kibrux pereżempju, jekk żdidux. U id-differenza, naf li diġà missejt dan il-punt, id-differenza li jagħmlu fis-soċjetà Ħamruniża dawn laqdiet. Hija mistoqsija diffiċli mistoqsija li tinkwetani ħafna wkoll. Għal fatt li meta nħossu li passat rajna laqdiet illi għamlu suċċessi. U għamlu suċċessi għaliex ħafna drabi kienu l-ewwel li jagħmlu dak il-pass ġewwa Malta. Ġifieri għandek għaqdiet li ngħidu pereżempju isma' dik laqda kienet l-ewwel f'dik il-ħaġa, dik laqda kienet l-ewwel f'dik il-ħaġa. U l-ewwel mhux fil-lokal biss, imma anke f'Malta, hija ħaġa importanti. Però matul iż-żmien qed nara li laqdiet qed isibu ħitan qudiemhom, ħitan mhux għax m'hawnx għajnuna, mhux għax m'hawnx affarijiet, imma ħitan għal fatt li il-ħajja saret maġla, għaw ħafna affarijiet postijiet fejn tmur u għaw diffikultajiet kbar. Per eżempju, jiena nemmen li nisħaq fuq laqdiet tagħna li wasal iż-żmien npoġġu bil-qiegħda. U ngħidu smani, dak li kien tajjeb 50 sena ilu għadu jgħod illum jew ħanħallu kollox l-istess. Per eżempju, l-ewwel semmejt il-Hamrun Hobbies kienet għaqda li ħafna min-nies kienu jiltaqgħu hemmhekk biex joqogħdu jpartu l-affarijiet dak li min iġemma u minn hekk. Illum meta spiċċajna fuq pjattaformi ħafna online, dal kunċett qisu naqqas ħafna li illum kollu ħadd online u mhux daqshekk baqa' dak li jkun li timur l-hobbies biex jiltaqa'. Għandek ukoll pereżempju laqdiet tal-banet, pereżempju jien naf pereżempju 30 sena ilu kien sar il-famuż kuntratt bejn il-banda San Gaetan u banda San Giuseppe. Dik kien suċċess. Ma kien minn tal-ewwel li bħala qdiet f'Malta kienu għamlu dan l-agreement bejnietom li ħareġ ħafna ġid ma' żmien. Imma llum instaqsi wasal iż-żmien li nerġgħu nitkellmu u nibnu fuq it-tejp li hemm għaliex xi kultant inħoss li nħossuna tajjeb l-affarijiet għaddejjin. Imma ma naġġornawx. Meta ma naġġornax nemmen li inti ma tikbirx. U naħseb jiena wasal iż-żmien li laqdiet tagħna poġġu bil-qiegħda u jaraw fejn jmorru. Ħalli jkunu huma meta quddiem li kif dejjem konna bħala qdiet f'Malta, nkunu minn ta' quddiem milli ngħidu isma' dik ejja nbidluha, dik ejja nżommuha, dik ejja nagħmlu aħjar. Għaliex inħoss li wasalna fi żmien dal-lokal inbidlu, pereżempju ħanieħu eżempju, it-tim tal-futbol. Tim tal-futbol irnexxielu jbiddel il-mod ta' kif jaħdem u rajna suċċess ta' minn kumitat tradizzjonali morna wkoll kumitati manka f'units maqsumin li kulħadd ikun jiffoka fuq punt partikolari li rajna differenza għal mod kif jaħdem klabs. U rajna klabs oħra tal-futbol qed jimxu fuq il-konċett tagħna. Ġifieri wasal iż-żmien li wieħed jiddiskuti u wkoll naħseb jien m'għadux iż-żmien li jkollok post illi tużaħ biss pereżempju ftit minuti jew ftit sigħat. Naħseb il-postijiet tagħna laqdiet iridu jintużaw biktar attenzjoni, pereżempju, forsi iktar nżidu affarijiet ta' edukazzjoni, affarijiet iktar ta' kultura. Jiena nemmen li meta laqdiet ikunu iktar attivi, iktar joħroġ ġdid u iktar jesqu nies lih. Pereżempju dal-programm huwa inizjattiva tajba ħafna illi ċert li ħajkun suċċess u ħajres iktar nies lejn laqda għaliex dak li jkun ħajkun jaf iktar informazzjoni tal-affarijiet li għaddejjin u jibda jinteressa ruħu. U wkoll huwa tajjeb illi dak li nagħmlu nasibijuh għaliex xi kultant isir ħafna xogħol. Jiena kont faqda li kun nifsek maqtuħ taħdem ma tiqafx u tagħmel ħafna ġid. Ma forsi ma jkunx qed jasal għand kulħadd. Xi ħaġa dispjaċini bħala kunsill ukoll illi nagħmlu pereżempju ħafna attivitajiet illi jgħidulek għaskonna nafu bihom jew qatt ma tagħmlu xejn, meta fil-verità ikunu qed isiru ħafna attivitajiet u ħafna inizjattivi. Chris, l-aħħar ħaġa qasira l-appell tiegħek liż-żgħażagħ li qegħdin li għadhom tilgħin biex tħeġġiġhom jingħaqdu ma' laqdiet ġewwa l-Ħamrun għaliex illum il-ġurnata żgħażagħ kif qed tajjeb inti
jinsabu ħafna wara computers, laptops, mobiles, ma tantx għadhom joħorġu mid-dar kif konna noħorġu meta konna iżgħar aħna. L-appell tiegħek lil dawn iż-żgħażagħ. Jiena nemmen ħafna li speċjalment studenti illi ikunu għadhom qed jistudjaw pereżempju, jistgħu jgħinu ħafna. Illum m'għadux il-kunċett li jiltaqa' kumitat ta' darba fix-xahar pereżempju jieħu deċiżjonijiet u nistennew xahar ieħor biex nerġgħu niltaqgħu jew jiltaqgħu kull ġimgħa jew kull 15. Jiena naħseb illum l-ambjent ta' kumitat inbidel ħafna. Fil-fatt illum għandek ħafna kumitati li jaħdmu anke huma online. Li paspiċi kollhom ċet li jgħidu pereżempju isma' jieħu ħsieb dik il-ħaġa, jieħu ħsieb dik il-ħaġa. U għandek ħafna nies li jista' jgħidu isma' jiena nista' nifoka fuq di biss. Jien nista' nifoka fuq di ħaġa l-oħra. Li kulħadd jista' jgħid is-sem tiegħu ma m'hemm bżonn dak il-commitment li bil-fost trid inti darba fix-xahar tmur laqgħa tal-kumitat. Huwa importanti ovvjament, imma sakemm issir laqgħa tal-kumitat isir ħafna xogħol. U dik naqa' għajnuna ta' kulħadd għand tista' titgħallem inti u wkoll tista' tikber b'mod personali u anke tagħti xi ħaġa lura l-lokal li wieħed iħobb. Naħseb jiena l-Ħambuniżi famużi għal mod ta' kemm in-nies iħobbu l-lokal tagħhom. Fil-fatt bniedem il-Ħamrun tarfu għaliex ikollu fih baq kif jisma' marx pereżempju tara differenza minn ħaddieħor aħna meta nkunu tfal, meta nkunu żgħar, kulħadd fuq l-ispalla u ħoss in-noti tal-banda. Fuq il-futbol, kulħadd fanatiku. Ġifieri għandek ħafna affarijiet li jagħmluna bħala kburin li aħna Ħambuniżi u mill-esperjenza għandu wkoll tkun iktar kburi inti wkoll meta inti tkun tagħti is-sem tiegħek. Li tħossok parti hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Sur Sintku, Chris, grazzi immens tal-li kont magħna llejla u tal-ħsibijiet li qsamt magħna inti wkoll. Nawguralek iktar suċċessi fil-karriera tiegħek bħala Sintku u grazzi fisem il-Ħamruniżi kollha għax-xogħol li tagħmel flimkien mat-tim tiegħek għal dan il-lokal. Grazzi lilkom u proset l-inizjattiva. Grazzi lilek. Ser ikunu qegħdin niltaqgħu issa bħala t-tielet mistieden ta' dan il-programm mas-segretarju tas-Civic Club tal-Ħamrun, is-Sur Jesmond Xkembri. Jesmond, insellim lek. Nsellem lilek Kristin u grazzi ħafna ta' din l-istedina minn għandek u minn is-soċjetà u nsellem ukoll is-semmija li qed iseguna. Grazzi lilek Jesmond tal-li oġbok isib il-ħin li tkun magħna llejla. Jesmond, ħanaddim għall-ewwel għall-punt. Is-Civic Club. Is-Civic Club ilu attiv fil-Ħamrun għal ħafna u ħafna snin. Min fejn beda dan il-klab? Għal xiex twaqqaf dan il-klab u fejn tinsabu l-lum? Tajjeb, mela, mistoqsija interessanti ħafna li ironikament tiġi fi żmien meta Civic Club sfortunatament bħalissa għaddej minn perjodu daqsxejn diffiċli. Is-Civic Club twaqqaf iktar minn 70 sena ilu. U fellu is-70 sena il-proprjetà li konna noperaw minna li jaf biha kulħadd fil-kantuni raħdej il-Knisja sfortunatament kellna inċedu għax ħadu l-ewra s-sidin. X'kien ifisser da? Is-Civic Club l-iskop tiegħu huwa wieħed li jagħti joffri spazju soċjali lill membri tiegħu. Ġifieri, ir-rwol ta' Civic Club kien marbut intrinsikament mal-lokalità mal-post minn fejn kien jopera. U allura l-fatt li issa m'għandniex iktar post minn fejn operaw ifisser li qegħdin fi crossroads biex niddeċidu din is-soċjetà fejn sejra. Mela, din is-soċjetà bdiet kif jaf kulħadd fil-1954 meta il-Partit tal-Ħaddiema dak iż-żmien, il-Partit ta' Boffa biex niftehmu kien xogħolja u il-membri ta' dak iż-żmien li xtaqu li l-entità tiqpa' opera ħolqu dak li jissejjaħ illum is-Civic Club. Sa ħafna nies ifixklu is-Civic Club mal-Kumitat Ċiviku li presso poco bdew joperaw fl-istess żmien. Però l-Kumitat Ċiviku m'għandux jaqsam xejn mas-Civic Club kien kumitat li kien dejjem ikun presedut mill-kappillan u kien jinvolvi laqdiet kollha li kienu jeżistu dak iż-żmien il-Ħamrun. Il-Kumitat Ċiviku ġiel iltaqa' fil-premises tas-Civic Club, però mhuwiex l-istess ħaġa. Mentri is-Civic Club l-iskop oriġinali tiegħu kien li joffri spazju għal dak iż-żminijiet ovvjament soċjali għal nies mill-Ħamrun u mhux mill-Ħamrun biss li xtaqu li igawdu l-ħajja soċjali però f'post hekk imsejjaħ neutrali. Ġifieri dak li jkun forsi xtaq imur jieħu xkun birra l-każin jew xtaq imur jilab logħba darts imma mhux f'każin politiku jew mhux f'każin tal-banda. U minn hemm beda Civic Club. Matul iż-żmien ovvjament kellek diversi attivitajiet
teams tal-futbol, Hamrun Eagles, kelli kienu għamlu ċertu suċċess fil-Amateur Leagues, tim tad-darts, tim tal-biljards li rebaħ diversi unuri u via faġeddu. Illum għandim f'sitwazzjoni fejn il-soċjetà m'għandix il-premises tagħha u allura il-kumitat qed jaħdem fuq żewġ binarji bażikament li qed ikompli jfittex li konna l-premises tagħna. Però konxi illi il-possibilità li konna premises bħalma kellna, ġifieri jista' jopera bħala każin, hija remota u diffiċli immens. Allura ovvjament kwistjoni ta' finanzi u kwistjoni ta' availability. Però blajnuna tas-sindku li kien qed jitkellem qabli u diversi nies oħra din infittxu forsi spazju fejn kunu nistgħu għall-inqas ikonna indirizz u ftit spazju fejn operaw. Mill-banda l-oħra però dan ifisser illi n-nuqqas ta' każin is-soċjetà titħares il-qudiem issa b'mod blenti differenti. Id-deċiżjoni ttieħdet illi bħala attivitajiet inżommu l-iktar tnejn li għalina huma importanti u popolari mal-membri tagħna, ċoe il-ċelebrazzjoni tal-festa tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu li s-soċjetà hija dedikata lilha, li fiha ssir qudiesa filgħodu u bibita u wara mbagħad is-soċjetà tipparteċipa fil-purċissjoni u ovvjament il-festa ta' San Gaetano. U nifqu hemm at this point. Once li konna premises u nkunu nistgħu b'xi mod nħarsu ftit iktar il-qudiem, irridu nieħdu deċiżjoni ta' fejn irridu nieħdu dis-soċjetà tagħna. U idejat hemm ħafna però ovvjament mhux il-lok li nsemmihom hawnhekk. U fost l-anijiet tagħkom bħala soċjetà sewwa, li ma tara li minn dawn l-anijiet jistgħu forsi jintlaħqu imma bil-ħidma kollettiva fost laqdiet l-oħrajn fil-Ħamrun. U nistiednek ukoll biex tagħmel l-appell tiegħek lill-semmija tagħna li qegħdin isegwuna fuq kif jistgħu jagħtu s-sem tagħhom jew jagħtu l-għajnuna tagħhom once li wieħed ikun ovvjament qed jisma' l-appell tiegħek u jinteressa ruħu li javviċinakom. Grazzi, Bella. Fost l-anijiet kif għatlek li għanda s-soċjetà u li mhumiex marbutin mal-post minn fejn opera, kien hemm teżisti dejjem l-lan tal-karità. Il-soċjetà b'mod silenzjuż rajdu hekk u iktar limitat għall-membri u l-familjari tagħhom diversi drabi kellha bżonn tintervjeni biex tgħin familji fil-bżonn. Issa, naturalment kieku dil-attività u dal-lan jista' jsir b'xi mod ma' entitajiet oħra, ovvjament l-effetti tiegħu ħajkunu ħafna iktar wiesa'. Ġifieri dik xi ħaġa li da. Barra minn hekk għan ieħor li s-soċjetà tagħna kienet dejjem tħares lejh b'ċertu interess huwa il-ġlieda kontra s-solitudni. Ġifieri ħafna mill-membri ta' Civic Club li llum għandhom ċertu età kienu jisibu is-Civic Club bħala wens, bħala post fejn huma li sfortunatament ħafna minnhom spiċċaw jgħixu waħedhom imorru fejn jintaqgħu jitkellmu man-nies. Ovvjament dak mhux possibbli, però b'xi mod, b'xi kollaborazzjoni ma' forsi entitajiet oħra li għandhom l-ispazju, nistgħu niġġieldu dil-ġlieda li sfortunatament speċjalment ġewwa l-Ħamrun qed ninnutaw li qed tikber. In-nies ta' x'ismu ta' li huma waħedhom. Issa, l-appell tiegħi. Innutajna sfortunatament il-mument li aħna kellna nagħlqu l-premises tagħna anke l-membri li qabel kienu attivi fis-soċjetà tagħna u kienu jħallsu il-membership b'mod regolari bdew joqsu. Tifhimha għaliex kif għatlek u nerġa' nirrepeti l-soċjetà tagħna kienet marbuta intrinsikament mal-fatt li kellek każin. Il-moment li inti m'għandekx iktar każin dak li jkun jgħidlek jiena se nepa' nħallas nagħmel. Però l-appell tiegħi huwa li aħna bl-ebda mod ma beħsibna
b'xi mod nagħlqu s-soċjetà, anzi qegħdin infittxu premises, qegħdin nagħmlu l-almu tagħna biex dis-soċjetà tibqa' ħajja, però dan ma stax nagħmlu waħedna u għandna bżonn l-għajnuna u l-kontribut u l-sosten sija tal-membri eżistenti, sija ta' dawk il-membri li forsi għal dal-aħħar ftit snin jew ftit xhur waqgħu ftit lura u effettivament jekk jista' jkun ukoll membri ġodda illi jaraw fil-soċjetà tagħna il-possibilità jipparteċipaw fil-ħajja soċjali tal-lokalità mingħajr forsi ma jkunu voluti f'każini jew f'soċjetajiet politiċi jew tal-band. Dak huwa l-appell tiegħi u nixtieq li jinstema'. Grazzi, nerġa' minn qalbi nirringrazzjak tal-li kont magħna u tal-li samt magħna dawn il-ħsibijiet u anka daqsxejn storja wara Civic Club li jiena l-ewwel waħda nħossni li benefikajt minnu. Ninaqat miegħek ukoll inħeġġeġ ukoll is-semmija tagħna kif ukoll membri tal-familja tagħhom ħbieb biex ovvjament jagħtukom dak is-sosten li għandkom bżonn biex ovvjament tkomplu għaddejjin bix-xogħol tagħkom u jekk il-bambin irid il-premises jasal ukoll. Kristini, ringrazzjak ħafna lilek u s-soċjetà ta' din l-opportunità. Grazzi. Grazzi Jesmond. Se nagħlqu dan il-programm mit-tieni edizzjoni ta' din l-iskeda propju billi nilqgħu fostna lill-Viċi President tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe l-Sur Mark Farrugia. Palma jgħidu Mark, we left the best for last. Tajjeb, nirringrazzjak tal-istedina, Chris, u nsellem is-segwaċi ta' dan il-programm. Mela, Mark, miegħek se nkunu qegħdin niddiskutu l-attivitajiet li torganizza s-soċjetà bris għanijiet soċjali. Sewwa? Mela, nixtieqek taqsam daqsxejn mas-semmija tagħna. Il-ħidma tas-soċjetà bris għanijiet soċjali u filantropiċi. U anke tina daqsxejn eżempju wkoll li huma għal-qalbek, kemm għal-qalbek personalment u kemm għal-qalb is-soċjetà. Is-soċjetà tagħna kif kulħadd jaf meta twaffqet l-iskop dejjem kien li tkun ta' sosten għal qaqdiet u għal nies li huma fil-bżonn. U dan għadna nsostnuh sal-lum billi kienet twaffqet il-Kummissjoni Attivitajiet Soċjali li l-Unur ngħid illi bdiet 16-il sena ilu u jiena bdejta ġifieri ġejt majja biex nagħmel dil-kummissjoni u jiena qatt grupp ta' nies li għadna f'dil-kummissjoni sal-lum. Il-Kummissjoni taħdem għal qdiet u anki nies fil-bżonn fih dan is-soċjetà fej organizzajna ħafna affarijiet ikliet, attivitajiet fosthom. Organizzajna ikla meta ġew l-refuġjati mill-Ukrajna li kienu fi żmien il-gwerra fej din l-ikla sponsorjata s-soċjetà ħadmet il-KS kollox u kellna 150 ruħ li attendew għall-ikel u tajnihom is-somma sabiħa ta' 9,000 euro. Proset ta' Minn barrek il-KS taħdem ukoll fisem is-soċjetà fejn qabel il-festa inġibu anzjani ħamruniżi mill-homes u nagħmluhom ikla u nġibulhom anke trophies u tal-ħamrun meta nkunu rbaħna u jieħdu pjaċir immens. Ġifieri nagħmlu attivitajiet ukoll għal futbol kemm il-waħda wkoll. L-iktar li naħdmu jitfitu li iktar li naħdem għal qalbi wkoll huwa mal-ħamrun ħanin. Għax il-ħamrun ħanin jagħmel ħafna attivitajiet biex jgħin il-ħaddieħor għamilna kemm l-attività flimkien u daw l-aħħar attività li kellna kienu qed jiġbru għal-kelb għal-nies niqsim mid-dawl u aħna konna ta' sosten kbir fejn ġbarnilhom is-somma ta' 4,000 euro f'attività li għamilna flimkien. Kemm hu sabiħek li jkun hemm din is-sens ta' għaqda. Jiena fil-fatt u kulħadd jgħin gburi bis-soċjetà u b'dil-kummissjoni illi aħna dejjem konna ta' sosten għal anka l-homeless ġili għamilna ġifieri dejjem naraw il-min nistgħu ngħinu. Ekku. Importanti li daw l-attivitajiet nispera li meta nispiċċaw aħna jitkomplew. Daw l-affarijiet jitkomplew. Dak kien l-iskop tas-soċjetà u għadu għaddej sal-lum. Ġifieri rridu nkabruh mhux innaqsuh. Eżattament. Infatti, antiċipajtni propju għad-domanda li kont se nsaqsik
issa minn hawn ftit ieħor. Mela ħana mililek, il-viżjoni tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe għal kollaborazzjoni akbar fil-Ħamrun biex propju inkomplu ngħinu lil dawn in-nies li huma fil-bżonn li kultant ikunu sempliċement ġirien tagħna. Ma morrux il-bot kultant. Speċjalment dawk li huma weħedhom. Ekku. Fil-fatt aħna waħda mill-ikliet li nagħmlu dik tkun f'San Giuseppe. Tkun għan-nies li qegħdu weħedhom fil-Ħamrun u jiġu. Ikonna ma sitt irruħ tiskanta. U nsajrulhom, ġifieri jieħdu pjaċir immens. U kollox jisponsorja l-każinda ħadd ma joħroġ xejn. Ġifieri minn dawn l-qdiet li minn dawn l-attivitajiet li nagħmlu. Ix-xewqa tiegħi u dina kont tkellimta anka mas-Sindku ma' Chris. Fejn nixtieq illi laqdiet kollha tal-Ħamrun aħna Każin San Gaetanu, il-Kunsill, fejn laqdiet nagħmlu xi ħaġa kollettiva li ġol kunsill li tkun il-fundraising tagħha jmur biex ngħinu n-nies fil-bżonn tal-Ħamrun. Ġifieri dik hija xewqa li nixtieq kellha ssir f'Ottubru tas-sena l għaddiet fejn konna tkellimna anke mal-Każin ta' San Gaetanu mal-Kumitat u konna qbilna li nagħmluha fil-Kunsill, però għal raġuni tħassret u dik konna ħanejnu il-Ħamrun ħanin fiha, però x-xewqa tiegħi hija li ssir di xi ħaġa biex tkun ta' sosten għal kull min għandu bżonn fil-Ħamrun għax inti s-saħħa tiġi meta jkun hemm laqdiet kollha flimkien. U żgur li mek nagħmluha fil-Kunsill bil-backing tal-Kunsill li nafu li s-Sindku għandu ħafna rispett, iktar se niġbru nies. Ġifieri dik hija waħda mix-xewqa tiegħi u nixtieq li dis-sena nagħmluha. U ninsab ċerta illi ħassibu s-sosten meħtieġ biex din propju din l-attività xi darba jew oħra isseħħ għaliex mhux il-Ħamruniżi biss iżda l-Maltin kollha magħrufin għal qalb kbira li għandna biex ngħinu lin-nies fil-bżonn. L-ewwel charity begins at home jgħidu. Jiġifieri l-ewwel ma rridu naħsbu huma fin-nies lokali. Imma mbagħad għal xi xle iva ngħinu wkoll il-barrani wkoll kull min ikollu bżonn mhux hekk. Il-ħsieb tagħna aħna li ssir wara l-festa issa jkollna San Giuseppe u mbagħad nkunu mħabbtin għal San Gaetanu, però kif jgħaddi San Gaetanu hemm il-ħsieb li l-aħjar żmien li tagħmilha di għall-aħħar ta' Settembru qabel teqleb jaqilbu l-istaġuni. Ġifieri u żgur li ħajkonna konkurrenza liha, ġifieri. Proset. U jalla nixbru ammont sabiħ ta' flus ħalli nkunu nistgħu ngħinu l-kulħadd. Proset u nirringrazzjawkom fis-semi Ħamruniżi kollha għax-xogħol siwi li tagħmlu propju għal dawn in-nies li huma jinsabu fil-bżonn. Mark, nerġa' nirringrazzjak tal-li kont magħna llejla. Grazzi immens. L-aħħar kumment tiegħek forsi biex nagħlqu dan il-programm illejla? L-aħħar kumment tiegħi inħedd jiena dejjem wieħed minn kull min jafni jafu li jiena pożittiv. Inħeġġu n-nies li fejn ikun hemm dal-attivitajiet jiġu biħġarhom kemm f'tagħna kemm f'taqdiet oħra basta l-Ħamrun. Aħna li nagħmlu l-ewwel is-soċjetà ovvja, però li nagħmlu għall-Ħamrun u għall-Ħamruniżi. U nibqgħu naħdmu biex inkomplu nkabru dan. Grazzi mill-ġdid, Mark, grazzi lilek tal-li kont magħna kif ukoll tal-ħidma tagħkom. U b'dik l-intervista wasalna propju fit-tmiem it-tieni programm tagħna illejla. Jiena minn hawnhekk nixtieq nerġa' nirringrazzja lil mistednin kollha illi kellna magħna f'dan il-programm. Mill-ġdid ukoll nerġa' nirringrazzja lil producer ta' dan il-programm lis-Sur Manuel Kirkop għal ħin u l-għajnuna teknika tiegħu biex dan il-programm ikun possibbli, kif ukoll ilkom is-semmija tal-li għal darb'oħra erġajtu kontu magħna u segwejtuna il-lejla fuq ir-radji tagħkom. Infakkarkom u nħeġġixkom biex issegwu dak kollu li jkun għaddej fis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe tal-Ħamrun permezz tal-medja soċjali kif ukoll ta' Radio 105 Network. Inselmilkom, nixtieq nawguralkom il-lejl tajjeb fil-waqt illi nħeġġixkom u nfakkarkom biex issegwuna bħallum xar għal programm ieħor.